Waħda mill-għanijiet tal-kunsilli lokali li twaqfu 20 sena ilu ili jipromovu l-lokalità tagħhom permezz ta' attivitajiet li jorganizzaw u li attiraw kemm Maltin kif ukoll turisti. Il-Kunsill Lokali tal-Qrendi organizza l-Festival Agrarju tal-Patata fejn spikkat il-patata ta' Malta li jiprodott bnin li mhux biss ikun ikkunsmat f'pajjiżna imma wkoll f'pajjiżi oħra fejn jiġi esportat. Din it-tieni sena li sar dan il-festival li attira numru kbir ta' nies lejn din il-lokalità. Kienu armati numru kbir ta' stands bi kwalitajiet differenti ta' patata fejn il-pubbliku seta' jixtri minn dan il-prodott. Kien hemm ukoll apparat agrikolu li jintuża mill-bdiewa kemm meta jiżiraw kif ukoll meta jaqalaw il-patata. Fost dawk li żaru dan il-festival kien hemm il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil flimkien ma' żewġ viċi kapijiet il-ġodda Mario De Marco u Beppe Fenekadami. U maltaqgħu ma' numru kbir ta' nies kif ukoll ma' bdiewa li kienu qed jipparteċipaw bil-prodotti tagħhom u apprezzaw ix-xogħol importanti tal-bdiewa. Fost dawn kien hemm Michael Caruana, bidwi żagħżugħ li sar popolari permezz ta' video Malta Potatoes li poġġa fuq YouTube. Dan l-istazzjon ħal kummenti ta' uħud minn nies preżenti fosthom l-istess Michael Caruana. Jekk ma jkunx hawn dawn l-attivitajiet aħna ma nistgħux nuru x'ikun qed jiġri matul is-sena. Inti ssib tixtri l-patata, pereżempju l-prodott l-aktar famuż f'din l-attività, u ma tafx minn fejn qed jiġi. Allura dan l-attivitajiet jgħinu aktar in-nies, ikunu konxi ta' x'qed jiġri madwarhom. It-turisti jissaħru b'dawn l-affarijiet u iktar ma jagħmlu attivitajiet bħal dawn, speċjalment il-Kunsilli ta' Malta u għadex ikonna suċċess għal-poplu Malti u għal-pajjiżna. Il-fatt li raħal tagħna assoċjat mal-patata veru xi ħaġa sabiħa u li tara n-nies minn irħula differenti oħra li jiġu u kulħadd jara l-affarijiet sbieħ li hawn illum hawnhekk. Importanti ħafna għaliex għax l-ewwel xogħol aħna nesportaw il-patata Maltija fis-swieq barranin u l-poplu ejja ngħidu hekk ikun iktar aġġornat b'liet isir fl-agrikoltura Maltija. Sadattant Simon Busuttil u l-viċi kapijiet il-ġodda żaru wkoll il-ġnien tal-Kmant li hu ġnien mill-isbaħ fil-Qrendi li wkoll kien miftuħ għall-pubbliku bħala parti mill-Festival Agrarju tal-Patata.